Inselmulkom u nilqawkom fit-triq il-Marsa fil-Marsa. U fuq il-Marsa s-senajdu. Għaw ħafna affarijiet interessanti xi tgħid. Karm, Awi, taf xi tfisser Marsa? Marsa. Leta. Marsa tfisser marbut mal-blat jew anke port. Port. Qed tifhem? Bħalaw. Bħalaw għalhekk il-Marsa tajjeb. Għalhekk hawnhekk dejjem kien jintuża anke biżmien ir-Rumani, il-Feniċi, il-Biżantini bħala port. Port, eżatt. Fi żmien il-ħakma Spanjola l-art tal-Marsa, ħafna raba li kien hawn f'din ħawek ġiet iddikjarata art feudali kienet art sinjura, Ekku, u mbagħad li ġara ġila kassier, il-Gran Mastru, u xtraw allura ġi proprjetà tal-ordni. U dil-Knisja ilha hawnhekk mill-1989. U f'Santa Marija issir il-Qudies. Kienet għal-meħru. U fej kun hemm l-Ingliżi bil-fors li tkun hemm ir-race course ta' żwiemel tajjeb u fl-1869 iddeċidew li jieħdu dan ir-raba' saqwit hawnhekk u fih kreaw korsa ta' żwiemel, golf course, insomma sar magħruf bħala il-Marsa tal-Ingliżi. U bis-saħħa tagħhom ukoll għandna il-komplessi sportivi li għandna llum. U ninsabu hawnhekk fuq l-olja tal-Ġiżwiti jgħidula. Fuq din l-olja il-kavallir Gianfrancesco Bela kiteb l-ewwel storja ta' Malta u kellu l-villa hawnhekk ukoll tiegħu. U mhux hekk biss, fi żmien l-assedju it-torok ikkampjaw hawn fuq u mbagħad fi żmien meta kienu il-Franċiżi, il-Maltin ikkapparraw hawnhekk għax bdew jagħmlu l-trinċieri u affarijiet hekk hawnhekk. Danna ħatek. U kien hawn ukoll fortizza ta' żmien l-Ingliżi wara l-gwerra. Sakemm eventwalment fuq dil-olja bnew il-power station u mbagħad iktar tard sa ftit snin ilu tneħħit anke l-power station u kull ma baqa' minnha dal-monument ħelu. Din il-Knisja tal-Madonna tal-Grazzja inbniet fl-1870 bħala parti mill-proġett ta' Porto Novo. Sewa. Fejn tranġa il-port, imbnew skallijiet, mollijiet, ħafna imħażen fosthom tal-faħam. U minn hemmhekk bdew jgħidu lin-nies tal-Marsa Mursa il-ħas tal-Marsa. le laqmuhom tal-faħam. U tal-ħas tal-Marsa. Sa ngħidilek. Dak huwa is-salib tal-Marsa sar fl-1592 huwa salib tal-limiti illi kien juri illi hawnhekk kien propju parti minn ħal-qormi. Kien hawnhekk illi San George Preka kellu viżjoni ta' tifel jimbotta karetta żibel illi mbagħad kmandaħ biex jgħinu. U hekk għamel u din il-biċċa xogħol għamlet impatt kbir fuq San George Preka u anke s-soċjetà li beda jwaqqaf. U fil-Marsa kellu raġun l-ħabib tiegħi dan għax hemm bosta binjiet li huma verament interessanti. Eżempju, il-biċċerija illi ftit jagħtu kasa dil-biċċerija ma hija binja verament sabiħa, mbagħad hemm iċ-ċimiterju tat-Torok, iċ-ċimiterju tal-Lut, il-Kavallerija u ovvjament Albertaw. U dal-bini ta' warajja ftit kienu jafu bħalma jien ma kontx naf li dan kien eventwalment l-istazzjon ta' tram l-antik. Meta jgħidu lek Mursa il-ħass tal-Marsa. Mursa il-ħass tal-Marsa. Xi tfisser? Murta, Tmur. imbagħad tal-Marsa. Għadħi, ma bat. Għax namela li jom il-ħasħi, m'għandniex il-Marsa iżjed. Ġiele batuk issa il-ħass tal-Marsa. Għala. U inti fejn tfajtaw? Fejtat kibel. Għara jiġbrok, il-bambejn. L-ibbora. Ersqu għaxġejta z-zibbe, ersqu. ħanajdlek jena. Għax il-Marsa kienaw ħafna ilma. Allura meta jabatu kissa il-ħas tal-Marsa, kunu jgħidulek biex tagħmel xi ħaġa li m'hemmx bżonna, qed tifhem? Kulħadd jikol mill-Marsata? Kulħadd. Ekku, Kulħadd. hekk tallimtu kemm kompost sabiħ. Mursa il-ħas tal-Marsa. Mur.